Barra l-gallarijiet tal-ġebel u l-gallarijiet magħluqin tal-injam, insibu eżempji ta' gallarijiet li l-bankun kien ikun magħmul mill-ħadid maħdum. Fis-seklu 18 dawn kienu jsiru minni xi ftit iktar tat-tajjeb minħabba li l-ħadid kien jiġi jiswa iktar mill-ġebel. Ħafna drabi dan il-ħadid kien ikun jaqbel ukoll ma' twieqi tas-sular t'isfel u kien isir biex iservi ta' protezzjoni. Inħares fil-mera nifhem dak li qed taraw, imma dini biss id-dera illi qed tiġġudikaw. Din qalbi moħbija qiegħda wisq iktar fil-fond, imma din biċċa xogħol żejda aktar faċli taqtaħħa fil-pront. Imma int li qed titlef mhux biss jien, tara f'dak li hemm ġewwa mhux li kien, jekk tagħtih ċans il-bniedem jaf jurik. Għandu d-dinja mistura lesta lik, faċli li teħel fuq barra tuf il-wiċċ bla ma tara l-qiegħ, imma l-bniedem hu bħal baħar todu strit biex tifhem is-sabiħ. Tibqa' tgħid li minnu kwadru m'għandu qatt ċans isir tont, hija ħasra li għajnejk ma jarawx fil-fond. Misluta tpinġija ma jistgħux jagħtuk il-ħiel, trid ħares xufija biex tiegħek tara fil-ġmiel. Ħadd ma għażel kif jidher dan hu żgur, imma kull bniedem hu kapu lavur u minflok tara l-figura jew kulur. Ara kif nimxi man-nies kull fejn immur, faċli teħel fuq barra tuf il-wiċċ bla ma tara l-qiegħ, imma bniedem hu bħal baħar todu strit biex tifhem is-sabiħ. Tibqa' tgħid li minnu kwadru m'għandu qatt ċans isir tont, hija ħasra li għajnejk ma jarawx. Tibqa' tgħid li minnu kwadru m'għandu qatt ċans isir tont, hija ħasra li għajnejk